Minix daqshekk mitħla tad-dettall tekniku tad-dettalji tekniċi Ja, ma intom naħseb diġà. Ma nafx ngħidlek sinċerament, ma nafx ngħidlek. Jiena ma tħallx dak id-dettall. Dawn kienu sensiela ta' dikjarazzjonijiet ta' deputat u kellim ewlieni nazzjonalista għall-enerġija, Mark Anthony Sammut, waqt li ġie intervistat dwar il-proposta tal-PN u preżentata minnu stess dik deskritta bħala pompa tal-petrol f'nofs il-Mediterran. Waqt li ħasem fil-programm Nikxfu l-karti fuq F-Living li hu preżentat minn Darren Marmara, il-kellim nazzjonalista ġie mistoqsi diversi drabi dwar aspetti bażiċi tal-proġett. Minkejja dan avolja tkellem drabi oħrajn fuq il-proposta b'mod ġenerali u ppreżenta l-proposta nnifisha mal-kap Borġ u nqabad li ma jaf assolutament xejn dettalji u lanqas kien jaf se jwieġeb minflok tefa' responsabbilta fuq dawk skontu esperti li ġew ikkonsultati. Dak li hemm il-vapur illum ġewwa jrid ikun barra. Jista' jkun vapur, jista' jkun storage space mod ieħor, jiġifieri m'iniex daqshekk mitħla tad-dettall tekniku tal-istorage kif ħajkun, però forma ta' storage irid ikun hemm 100%. Qed nitkellmu li hija ħadkun floating di jew static barra fuq il-baħar. Hija floating. Le, I mean floating jew ħadkun xorta ġifieri taf kif pjattaforma ġifiet ngħidu dolphin ħadkun jew il-floating li qed isiru bħalissa jew għadna ma tħallix dettalji tekniċi li ma intom naħseb diġà ta' ovvjament hemm tim tekniku li ħadem fuq għalli ma kontx parti minnu, jiena wer biss mill-effett tagħha fuq il-parti tal-enerġija. Il-preżentatur għamel tentattiv ieħor biex jipprova jikseb xi ftit informazzjoni bażika fuq il-proġett, iżda wkoll tħalla prattikament fil-għama. Qed niftehmu ma meta jsir dal-proġett, xejn mistoqsijiet fejtlu dettalji. Fuq xi qed nitkellmu kobor, jiġifieri f'termini li jifhmu n-nies, jiġifieri qed nitkellmu ground tal-futbol, 10 grounds tal-futbol, kemm għandha tkun kbira di? Ma nafx ngħidlek sinċerament, jiġifieri rise drawings, ovvjament l-iskala tagħhom, però ma nafx ngħidlek isma' dala ground jew tnejn tal-futbol. Fis-sfond ta' tali taħwit bla ma jaf kemm se jkun kbir f'termini ta' spazju u dettalji bażiċi oħrajn, il-kellim nazzjonalista responsabbli mis-settur kompla jaffiġġa bl-ispiża mhux lanqas wara li diġà ġie skreditat dwar dan inkluż mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. U nafu kemm se tiswa di? Għandna kalkulajna spiża ta' ftit inqas minn żgur inqas minn 500 miljun illi fl-ewwel 3 snin di kapaċi tiġġenerhom. Mbagħad hemmhekk fejn jiena nibda neħel, ġifieri jekk aħna nafu costing. Il-costings tagħhom ma' 500 miljun. Neħduha bħala ċifra. Allura mbagħad il-qisin ma nkunux nafuhom, taf kif kollox ivarja. It-tim tekniku jaf id-dettalji kollha. Jiena ma tħallx dak id-dettall.